Fl-ewwel kwart ta' din is-sena l-HSBC UK Contact Center fi Swatar se jara li jimpjega ma' 80 impjegat ġdid. Riżultat tgħid il-kumpanija li wasal grazzi għal ħidma sfiqa tal-istess kumpanija f'Malta u l-ħiliet tal-ħaddiema tagħha. Svetlana Mountjoy, manager f'din il-kumpanija, spjegatilna li kull impjegat jingħata 11-il ġimgħa taħriġ biex ikun jista' jaqdi bl-aqwa mod lill-klijenti tal-kumpanija fl-Ingilterra. Jgħinu l-klijenti tagħna bi bilanċi, pagamenti, affarijiet bażiċi li l-klijenti tagħna jirrekjedu fil-ġurnata tagħhom. Il-kumpanija ilha f'pajjiżna ftit iktar minn 10 snin u llum timpjega l fuq minn 400 impjegat madwar nofshom Maltin. Kif ħidmet dan iċ-ċentru qed wassal għal riżultati pożittivi, l-ammont ta' xogħol f'pajjiżna mitlub mill-kwartieri ġenerali Ingliżi qiegħed jiżdied tant li nfetħet din is-sejħa għal 80 ħaddiem ġdid. Staqsejna lil Mountjoy xi kwalitajiet ifittxu fil-ħaddiema tagħhom l-istess kwalitajiet li għenuhom jiksbu suċċessi tul dawn l-10 snin. Partikolarment tnejn passjoni li jgħinu lill-klijenti tagħna u li jkunu fluenti fil-lingwa Ingliża għaliex aħna naqdu klijenti ibbażati l-Ingilterra. Temmettejt li min-naħa tagħha il-kumpanija tagħmel mill-aqwa tagħha biex taqdi l-ħtiġijiet anke tal-impjegati u toffrilhom pakkett ta' inċentivi. Inċentivi li jgħinu lil ħaddiema jkunu iktar kuntenti fuq il-post tax-xogħol tagħhom u jħarsu l qudiem li jkomplu jwettqu ħidmiethom bl-aqwa mod.